Il-Korp tal-Pulizija irċieva donazzjoni ta' 15-il breathalyzer ġdid mingħand l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Assigurazzjoni. Waqt konferenza tal-aħbarijiet it-tlieta filgħodu, il-Kummissarju tal-Pulizija Michael Kassar spjega kif dan l-apparat il-ġdid se jħaffef iktar ix-xogħol involut meta jsir it-test tal-breathalyzer. Test tagħmel wieħed u ħajkun konklusiv. Ħatingħata rċevuta fej tindika smek jomok, fej kont, eċetera, u x'kellek u ma kellikx, u dik tkun tiegħek għas-sodisfazzjon tiegħek. Irċevut oħra jżomm għall-Pulizija, ovvjament għal skopijiet ta' qorti, u d-data wkoll tibqa' rekordjata fil-machine stess. Kassar spjega kif kienu jsiru żewġ testijiet bil-breathalyzers l-antiki, wieħed fuq il-post u ieħor fl-assa jew id-depo. Mistoqsi jekk dawn il-15 il-breathalyzer u mhix se jkopru l-ħidma tal-Pulizija, il-Kummissarju saħaq li l-effiċjenza fihom se tilab parti kruċjali. Peress għandek il-vantaġġ li dan huwa fast ħafna aktar mill-ieħor, allura għandek ċans tagħmel għalkemm l-ieħor kien hemm tnejn iktar, però da għandek ċans tagħmel ħafna iktar. Il-breathalyzers il-ġodda se jitqasmu wieħed f'kull assa prinċipali filwaqt li r-Rapid Intervention Unit u s-sezzjoni tat-traffiku se jkollhom tnejn kull wieħed. Il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Assigurazzjoni Julian Mamo qal li l-effetti tal-inċidenti jinħassu mis-soċjetà kollha u għalhekk ikun ta' ġid jekk dawn ikunu evitati. Id-Direttur Ġenerali tal-istess assoċjazzjoni Adrian Gallia qal li l-apparat huwa wieħed avvanzat u preċiż immens filwaqt li se jaqdi l-ħtiġijiet tal-Pulizija matul is-sena kollha. Flimkien mal-breathalyzers, l-Assoċjazzjoni tad donazzjoni ta' 24 kamera diġitali sabiex titjib l-effiċjenza fl-immaniġġjar ta' traffiku. Fl-aħħar nett, il-Kummissarju Michael Kassar appella biex il-festi li ġejjin jitgawdew mal-familji u mhux ninkwetaw lill-familji. Dawn mhumiex għodda ta' oppressjoni biex nikkastigaw il xi ħadd, hija għodda sabiex nagħmlu t-toroq tagħna aktar sejf. Kulħadd jaf illi m'għandekx tixrob u s-suq. Issa għandna iktar apparat illi wieħed jista' jiċċekkja u jikkontrolla.